Numru ta' anzjani attendew għal konsultazzjoni pubblika dwar il-Parks Nazzjonali li se jiġu żviluppati f'pajjiżna b'attenzjoni partikolari fuq il-White Rocks. Il-laqgħa kienet immexxija mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli flimkien mat-tim tal-Project Green u tifforma parti minn sensiela ta' laqgħat organizzati taħt it-tema Shape Your Space. Dawn il-laqgħat qed isiru bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika dwar il-ħolqien ta' Parks Nazzjonali fil-White Rocks, Fort Campbell u Manuel Island. Waqt l-indirizz tagħha il-Ministru Dalli saħqet fuq l-importanza li l-Gvern jisma' l-opinjonijiet ta' kulħadd. Edna mill-ewwel li aħna rridu li dawn ikunu parks minn nies għan-nies li jfisser li rridu nisimgħu l-idejat tan-nies ħalli naraw li jkollna parks nazzjonali li jkunu ddisinjati fuq dak li jixtiequ n-nies. Tkellimna ma' tfal, tkellimna ma' żgħażagħ, tkellimna mal-kunsilli lokali li jirrappreżentaw lill-lokalitajiet tal-madwar. Xtaqna wkoll nisimgħu lill-anzjani għaliex huma għandhom l-idejat tagħhom u rridu nkunu nafu huma x'jixtiequ jaraw minn dawn il-parks. Matul il-laqa, il-parteċipanti kellhom l-opportunità jaqsmu mhux biss stejjer tal-imoddi, iżda wkoll il-viżjoni tagħhom għal kif jixtiequ jaraw dawn l-ispazji jinbidlu fil-futur. Numru ta' anzjani enfasizzaw l-importanza ta' dawn iż-żoni bħala spazji komunitarji fejn il-familji jistgħu jiltaqgħu u jqattaw ħin ta' kwalità flimkien. Fost il-proposti li tresqu kien hemm l-idea li ż-żona tkun aċċessibbli bit-trasport tal-baħar kif ukoll l-importanza li l-ispazju jkun aċċessibbli għal kulħadd. Issemma wkoll il-bżonn ta' faċilitajiet pubbliċi adegwati u żona apposta għall-kliem.